Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Billi ħafna meddew idejhom biex jiġbru l-istorja ta' kull ma ġara fostna, bħalma raddejulna dawk li sa mill-bidu raw bajnejhom li mbagħad saru ħaddiema tal-kelma, der li jiena wkoll li tkixxift kollox bir-reqqa mir-rasinajn niktiblek bitqassim ja Aziz Teofilus biex tara fis-saħħa tat-tagħlim laħat. Kien hemm fi żmien Erodi sultan tal-Ludija, Assis, jismu Zakkarija, mit-taqsima ta' Abija. Kellu mara ġejja minn Arum u kien jisimha Elisabeth. Kienu t-tnejn missewwa quddiem Alla, jħarsu l-kmandamenti u l-proġetti kollha tal-mulej mingħajr l-ebda nuqqas. Ma kellhomx ulied għax Elisabeth ma setax ikollha u t-tnejn kienu mdaħlin fi żmien. Mela kif kien Zakkarija s-servizz skont iż-żmien ta' tqassima tiegħu quddiem Alla, messu skont id-drawwa tas-servizz jidħol fit-tempju tal-mulej u jaħraq l-inċens. Il-kotra kollha tal-poplu kienet barra titlob waqt ir-rit tal-inċens. Derlu anġlu tal-mulej wieqa fin-naħħa tal-lemin tal-artal tal-inċens. Malli raħ Zakkarija tħawwad u qabdu l-biża' u qallu l-anġlu la tibżax Zakkarija għax talbek mismuħ. Martek Elisabeth ser tagħti iben u inti semmih Ġwanni. Ikollok ferħ u għena u ħafna jifirħu bit-twelidu. Għax hu ikun kbir quddiem il-mulej, imbit u xorb li jsakkar ma jixrobx u jimtela bl-Ispirtu Santu sa minn ġu f'ommu u jreġġa' ħafna minn ulied Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom. U jimxi quddiemu bl-Ispirtu u bis-seta ta' Elija biex ireġġa' l-qlub il-missirijiet lejn uliedhom u l-dawk ta' rashom qiebsa għall-għaqal ta' nies sewwa biex iħejji lill-mulej poplu mrawwam. Qal Zakkarija lill-anġlu biex nara f'dan għax jinxieħ u mart imdaħla fi żmien. Wieġeb l-anġlu qallu jien Gabriel li noqgħod quddiem Alla u kont mibgħut biex inkellmek u nagħtik dil-bxara. U ara, inti tkun siket u ma tistax titkellem sa dakinhar meta jiġri dan, tal-li m'hemmx kliemi li jseħħ f'waqtu. U kien il-poplu jistenna l-Zakkarija u bdew jistaġbu bid-dewmien tiegħu fit-tempju. X'in ħareġ ma setax ikellimhom u fehmu li kien ra xi dera fit-tempju u kien jagħmilhom is-sinjali u baqa' mbikkem. Meta għalaq iż-żmien tas-servizz tiegħu mar id-dar, xi żmien wara Elisabeth martu tqalet u għadet moħbija 5 xhur għax qalet ara x'aqmel lill-mulej meta ħaseb biex ineħħili l-għajb tiegħi minn qalb in-nies. Fis-sitt xahar kien mibgħut l-Anġlu Gabriel mingħand Alla f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret. Anċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi minn dar David u x-xebba kien jisimha Marija. Daħal l-Anġlu għandha u qalilha Slim għalik, ja mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Ma dal-kliem tħawdet u bdiet taħseb fiha nfisha x'kien ifisser din it-tislima. U qalilha l-Anġlu la tibżax Marija għax sibt grazzja għand Alla. Ara, int se titqal u jkollok ibben u semmih Ġesu. Dan ikun kbir u jissemma bini l-ogħla u jagħtih il-mulej Alla it-tron ta' David missieru u jsaltan fuq dar Ġakobb għal dejjem u saltnatu ma jkollix tmiem. Imbagħad qalet Marija lill-Anġlu: Kif jista' jkun dan la jien ma narafx raġel? Wieġeb l-Anġlu qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-ogħla tagħtik. Għalhekk dak li jitwieled ikun qaddis jissejjaħ bin Alla. U wara, Elisabeth qaribtek hi wkoll tqila biben fix-xuħitha u dan hu s-sitt xahar lil dik li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax m'hemm xejn li ma jistax isir għal Alla. Qalet Marija: Hawnhi l-qaddejja tal-mulej, ikun li skont kelmtek. U telaq l-Anġlu minn ħdejja. Qamet Marija f'dawk il-jiem u telqet bil-għaġla lejn l-għolja, lejn belt ta' Ġuda, u daħlet f'dar Zakkarija u selmet lil Elisabeth. Malli semmet it-tistima ta' Marija, Elisabeth qabżet it-tarbija f'ġufa u imtliet Elisabeth bl-Ispirtu Santu. U għajdet bleħen għoli u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frok ta' ġufek. U mnejn ġini dan li tiġihom il-mulej għandi? Għax ara, mindu wasal leħen it-tislima tiegħek f'udnejja qabżet bil-ferħ it-tarbija f'ġufi.
u imbirka dik li jemnet li seħ dak li qalla l-mulej. U qalet Marija, issebbaħ ruħi l-mulej u jitenna l-ispirtu tiegħi, falla il-ħellis tiegħi, għax ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Ara minn issa imbirka jgħiduli il-ġenerazzjonijiet kollha, għax pejjeġ kbar għamel miegħi s-Setani u qaddisu ismu. Il-ħnina tiegħu minn nisel għal nisel ma dawk li jibżgħu minnu. Wera l-qawwa ta' drijaw, xerret l-imkabrin bi ħsibijiet ta' moħħhom. Niżżel is-Setanin mit-tron u alla ċkejknin, xebba l-imġewħin bil-ġid u l-onja telaqhom b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu, ftakar fil-ħnina tiegħu, bħalma wiegħed il-missirijietna għal Abram u nislu għal dejjem. Baqgħet Marija magħha madwar 3 xhur, imbagħad reġgħet lejn darha. Meta Eliżabetta ilha żmien li teħles, wildet iben. Semgħu l-ġirien u l-qraba tagħha li jagħmel il-mulej ħniena kbira magħha u ferħula. Mela fit-8 jum meta ġew biex jagħmlu ċirkonċiżjoni lit-tifel, riedu jsemmuh Zakkarija għal isem missieru. Imma ommu qabżet u qalet, le, imma jissemma Ġwanni. Għalula, m'hemm ħadd f'niesek li għandu dan l-isem? Imma staqsew bis-sinjali lill-missieru xi jrid isemmih. Talab fuq x'jikteb u kiteb Ġwanni ismu. U kulħadd staġeb. Dak il-ħin infetaħ fommu u nħall l-sienu u beda jitkellem u jbierek lill-Alla. U waqqa biża fuq il-ġirien tagħhom kollha. U fl-għolijiet kollha tal-ludija kienu jitħattu fuq dawn il-ħwejjeġ. U kull min kien jisma' kien iżommhom f'moħħu u jgħid x'għad ikun dan it-tifel. Għaxit il-mulej kienet miegħu. U mtela Zakkarija missieru bl-Ispirtu Santu u ħabbarek. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax żar u feda l-poplu tiegħu. Qajjem għalina qawwa ta' ħelsien f'dar David għaddej tiegħu, bħalma wiegħed fomm il-qaddisin il-profeti tiegħu tal-qedem biex jeħlisna mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna, biex jagħmel ħniena ma' missirijietna u jiftakar fir-rabta qaddisa tiegħu, fil-ħalfa li ħalef lil Abram missierna li jagħtina li meħlusin minn idejn l-edewwa naqduh bla biża' bil-qdusija u l-ġustizzja qudiemu ħajjitna kollha. U int, tfajjel, tissejjaħ profeta tal-ogħla għax timxi quddiem il-mulej biex tħejjilu triq, biex tarra fil-poplu tiegħu triq il-ħelsien, fil-maħfra ta' dnubietom, bil-ħniena kbira ta' Alla tagħna li bija iżurna d-dawl mill-għoli, biex idawwal dawk li qegħdin fid-dlamm u fid-del tal-mewt, biex imexxi r-riġlejna fit-triq isliem. It-tifel kien qiegħed jikber u jitqawwa fir-ruħ u kien jammar fid-deżert sal-jum li fih der lill-Iżrael. Dak iż-żmien ħarġ digrit minn Ċesri Awgustu biex tinkiteb id-dinja kollha. Din l-ewwel li saret meta kien Quirinus gvernatur tas-Sorija u kienu jmorru kollha jinkitbu kull wieħed f'beltu. Tela Ġuseppi wkoll mill-Galilija bil-belt ta' Nadret fil-Ludija fil-belt ta' David li jisimha Betlem, billi hu kien mid-dar u mill-familja ta' David biex jinkiteb ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet ilha. U meta kienu hemm għalqilha żmien li teħles u wildet l-ewwel tifel tagħha u fisqietu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm wisalihom fil-lukanda. Kien hemm xi rgħajja dik in-naħa jgħaddu l-lejl fir-raba u jażżu l-imrieħel tagħhom. Dirlhom anġlu tal-mulej u sepp il-mulej idda madwarhom u qabadhom biża' kbir. U qalilhom l-anġlu, la tibżewx, għax ara se nħabbrilkom ferħ kbir li jkun għall-poplu kollu. Tweldilkom illum fil-belt ta' David ħellies li hu l-Messija il-mulej. U dan ikun għalikom sinjal, issibu tarbija mfisqija mimduda f'maxtura. U minnu fih inaqdet mal-anġlu qotra ta' qtajja tas-sema, ifaħru l-Alla u jgħidu glorja lil Alla fil-għoli tas-smawiet u slim fuq l-art l-bnedmin tar-rida tajba. Malli telqu l-anġli minn ħdejhom lejn is-sema, ir-rgħajja bdew jgħidu lil xulxin ħammurru sa Betlem u naraw dil ħaġa li ġrat u li l-mulej għarafna. U marru jaġlu u sabu l-Marija u l-Ġuseppi u t-tarbija mimduda f'maxtura.
Malli raw ħabbru dak li kienu qalu fuq dik it-tarbija u dawk kollha li semgħu beqgħu mistaġbin dawk li qalulhom ir-rajja u Marija kienet iżżomm dan kollu f'moħħha u taħseb fuqu f'qalbha. U reġgħu ir-rajja lura jsekku u jfaħħru l-Alla għal kull ma semgħu u raw bħalma qalulhom. Meta għaddew 8 tiem biex jagħmlulu ċ-ċirkonċizzjoni, semmew Ġesu kif kien imsemmi mill-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Mbagħad meta għalaq iż-żmien it-tisfija tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ġibuh Ġerusalemm biex joffruh lil-mulej kif inhu miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwieled l-ewwel ikun imqaddes lil-mulej u biex jagħtu bħala offerta kif jingħad fil-liġi tal-mulej 2 gamimiet jew 2 frigg tal-ħamim. Mela kien hemm raġel Ġerusalemm ismu Xmun. Kien dan raġel sewwa u tajjeb. Kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u kellu fuqu l-Ispirtu Santu u kien marraf mill-Ispirtu Santu li ma jarax il-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Imnebbaħ mill-Ispirtu ġie fit-Tempju u x'ħin ġiebu l-ġenituri t-tarbija Ġesu biex jagħmlu dak li trid il-liġi għalih. Ħadu fuq diraħ u birek l-Alla u qal: Issa tista' tħalli l-qaddej tiegħek ja Sidi imur skont il-kelma tiegħek bisliem għax raw għajnejja l-ħelsien tiegħek li int ħejjejt għall-popli kollha dawl biex idawwal il-ġnus u b'ħseb ta' Iżrael il-poplu tiegħek. U kienu missieru u ommu maġbin dik li ntqal għalih. Berrikhom Xmun u qal lil Marija ommu: Ara, dan ikun tiġrif u għawmin għal ħafna f'Iżrael u sinjal li jmeruh u intu ukoll is-sejf jinfidlek qalbek biex jinkixfu l-ħsibijiet ta' ħafna qlub. Kienu wkoll profetessa Anna, bint Fanuel, bit-tribu ta' Aser. Kienet din imdaħla ħafna fi żmien u kienet għexet 7 snin ma' żewġha mindu kienet xebba u baqgħet qarmla sa 84 sena. Ma kenniex twarrab mit-tempju taqdi l-mulej bis-sawm u talb lejl u nar. Waslet dak il-ħin u bdiet tfaħħar l-Alla titkellem fuqu ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. U meta temmew kull ma kienet titlob il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilea għall-belt ta' Nażaret. U t-tifel kien qiegħed jikber u jitqawwa mimli bil-erf u l-grazzja ta' Alla kien fuqu. Kienu l-ġenituri tiegħu imorru kull sena Ġerusalemm għal nhar il-Għid. Meta kellu 12 sena telew kif kienet id-drawwa tal-Għid. U meta għaddew dawk il-jiem u reġgħu lura, baqa' it-tifel Ġesu Ġerusalemm u l-ġenituri tiegħu ma kinux jafu. Billi minn għalihom hu kien ma' dawk li kienu magħhom, wara jum mixi bdew ifittxuh qalb il-qraba u dawk li kienu jafuhom. Meta ma sabuhx, reġgħu lura lejn Ġerusalemm ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs il-għorrief, jismagħhom u jistaqsihom. Dawk kollha li kienu jisimgħuh kienu maġbin bid-den u t-tweġibiet tiegħu. Malli rawh indexu u qaltlu ommu: Ibni, għaliex għamiltilna hekk? Ara, missierek u jien mollijin qegħdin infittxuk. Qalilhom: Għaliex qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jien għandi nkun fid-dar ta' missieri? Iżda huma ma fehmux il-kelma li qalilhom. U niżel magħhom u ġie Nażaret u kien taħtom. Ommu kienet iżżomm dan kollu f'qalbha u Ġesu kien ġej il quddiem fil-għerf, fit-tul u fil-grazzja ma' Alla u mal-bnedmin. Fis-sena 15 tas-saltna ta' Tiberju Ċesari, meta kien Ponsju Pilatu gvernatur tal-Ludija u Erodi tetrarka tal-Galilija u Filippu ħuh tetrarka tal-Iturija u tal-Art ta' Trakonis u Lisanja tetrarka ta' Qabila, fi żmien li kien il-qassis il-kbir Anna u Qajfa, ġiet kelmet il-mulej fuq Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. U ġie fl-inħawi kollha tal-Ġordan ixandar il-magħmudija tandiema għal maħfra ta' żnubiet, kif inhu miktub fi ktieb il-kliem ta' Iżajija l-profeta. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju t-triq il-mulej,
wittu il-modijiet tiegħu. Kull wied jimtela u kull muntanja u għolja jitnislu. It-toroq mawġa jsiru dritti u l-imħarta jitwittew u jara kull bniedem il-ħelsien ta' Alla. Mela kien jgħid Ġwanni lill-ġmiegħi li kienu jmorru biex jitamnu minnu: "Ja wlied illi fat, min urikom taħarbu mill-għadab li ġej. Għamlu mela frott li jixraq lill-indiema u toqgħodux tgħidu fikom infuskom: għandna l-Abraham bħala missier. Għax ngħidilkom jien li jista' Alla minn dan il-ġebel iqajjem ulied lill-Abraham. Diġà qiegħed il-fies smajer is-siġra, mela kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb tinqata' u tintefa' fin-nar." U staqsew il-ġmiegħi: "Mela x'għandna nagħmlu?" Weġibhom u qalilhom: "Min għandu żewġ ilbiesi jagħti waħda lil min ma għandux, u min għandu l-ikel jagħmel hekk ukoll." Ġew ukoll xi Pubblikani biex jitamdu u qalulu: "Mgħallem, x'għandna nagħmlu?" Qalilhom: "La teħdux ħlas aktar milli għandkom tieħdu." Staqsewh ukoll xi suldati: "U aħna x'għandna nagħmlu?" Qalilhom: "La taħbru l-ħadd u la tikdbu fuq ħadd, u biżżejjed għalikom dak li taqilgħu." Billi l-poplu kien jistenna u kien jaħseb kulħadd f'qalbu fuq Ġwanni kien xu ewwil għall-Messija, qal Ġwanni: "Jien nammitkom l-ilma, imma jiġi min huwa aqwa minni li ma jistħoqlix inħollu l-qafla tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Għandu l-midra f'idu biex inadda fil-qija tiegħu u jiġma' l-qamħ fil-maħżen tiegħu u t-tiben jaħarqu f'nar li ma jintefix." U b'ħafna kliem ieħor kien iħeġġeġ il-poplu u jxandar il-bxara. Imma Erodi it-tetrarka, imwiddeb minnu minħabba Erodja martħuh u minħabba id-deni kollu li jagħmel, żied dan ukoll ma' kollox li jagħlaq il-Ġwanni lill-ħabs. Mela meta tgħammet il-poplu kollu u Ġesu wara li tgħammet kien qiegħed jitlob, infetaħ is-sema u niżel fuqu l-Ispirtu Santu għamla ta' ġisem bħal ħamiema. U nstema' leħen mis-sema: "Inti Ibni l-Maħbub, bik nitgħaxxaq." Ġesu u jibda kellu madwar 30 sena u kienu jaħsbuh bin Ġuseppi, bin Eli, bin Mattat, bin Levi, bin Melki, bin Jannaj, bin Ġusepp, bin Matatija, bin Amos, bin Nahum, bin Hesli, bin Naggaj, bin Maħat, bin Matatija, bin Semej, bin Josek, bin Joda, bin Johanan, bin Reza, bin Zerubabel, bin Salatjel, bin Neri, bin Melki, bin Addi, bin Osa, bin Elmadam, bin bin Jesua, bin Eliezer, bin Jorim, bin Mattat, bin Levi, bin Simon, bin Ġuda, bin Josef, bin Jonam, bin Eliaim, bin Melija, bin Menna, bin Mattata, bin Natan, bin David, bin Jesse, bin Obed, bin Boz, bin Sala, bin Naħson, bin Amminadab, bin Admin, bin Arni, bin Hesron, bin Fares, bin Ġuda, bin Ġakob, bin Izak, bin Abraham, bin Terach, bin Nahor, bin Seruk, bin Rew, bin Felek, bin Eber, bin Selach, bin Aynan, bin Arfaksat, bin Sem, bin Noe, bin Lamek, bin Metusaleh, bin Henok, bin Jaret, bin Mahlalel, bin Aynan, bin Enos, bin Set, bin Adam, bin Allah.